Fil-budget li ġej il-Gvern se jkun qed iwieżen l-iktar bil-kumpens tal-għoli tal-ħajja l-aktar lil min jiflaħ l-inqas. Fl-aħħar laqgħa ta' konsultazzjoni ta' qabel il-Budget il-Ministru għall-Finanzi Clyde Caruana saħaq li ż-żidiet għall-għoli tal-ħajja se jingħataw l-aktar lil min huwa milqut. Il-kumpens li għat il-Gvern irrid itih il-Gvern. Il-kumpens li għat il-Gvern irrid imur lejn dawk li l-anqas li jifilħu. Ma jistax ikun kumpens Ma jistax ikun kumpens illi jwiżen lil kulħadd. Jistax ikun. Għaliex hawn minnu tajjeb. Nawgurawlu u nifirħulu. Imma jkun hawn min ikun inqas tajjeb. Il-ġustizzja soċjali, il-prinċipji tagħna jitolbu illi nwiżnu lil min l-anqas li jiflaħ. Fil-laqgħa li saret fil-kumpless sportiv tal-Kottoniera, il-Ministru għall-Finanzi semma wkoll kif il-pensjonanti se jkunu qed jerġgħu jiżdiedu. Il-pensjonanti nhar it-tnejn se nkunu qed inżiduhom u ħankunu qed inżiduhom mod tajjeb. Naħseb mingħajr ma ngħid in-numri se jkun hemm fost naħseb waħda mill-akbar żidiet meta tqis il-pensjoni u affarijiet oħra li semmissu. Clyde Caruana saħaq ukoll kif dan il-Gvern irid joħloq iżjed ġid biex iqassam lin-nies. Semma wkoll li għal sena oħra mhux se jiżdiedu t-taxxi. Maħniex ħanżidu t-taxxi. La n-numru, la il-pis, waqqas ir-rata. U laqqas ħanippruvaw ngħaddu mill-ventilatur jew minn xi tieqa biex inżiduhom. Imma t-taxxi li jridu jitħallsu min għandu jħallashom irid iħallashom.